F'Marsa Xlok, lokalità li għandha l fuq minn 3000 resident, Joseph Muscat reġa' tenna l-weda tiegħu illi gvern ġdid jimxi minn power station li taħdem bil-heavy fuel oil għal waħda li taħdem bil-gass. Weda li timxi id fit ma' weda oħra ta' gvern ġdid immexxi minn Joseph Muscat illi jonqsu l-kontijiet tad-dawl. Dwar l-estensjoni tal-power station, Joseph Muscat faħħar lill kunsill lokali għal mod professjonali kif iddefenda ċ-ċittadini sabiex il-gvern ma jibqax għaddej kif iridu. Filwaqt li faħħar ix-xogħol tal-passat, Joseph Muscat semma proġetti għal-futur. Gvern ġdid se jagħti priorità lil numru ta' toroq fil-periferija ta' Marsa Xlok li huma responsabilità tal-Gvern ċentrali fosthom Triq Lepanto. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista żar il-lokalitajiet kollha fejn hemm kunsilli lokali b'maġġoranza Laburista sabiex jagħti rendikont tax-xogħol li sar u fl-istess ħin jirrikonoxxi n-nuqqasijiet li saru. Min-naħa l-oħra fl-aħħar 6 ġimgħat Gonzi PN mexxa kampanja negattiva u m'għamilx żjara waħda biex jeżalta x-xogħol ta' kunsilli lokali b'maġġoranza nazzjonalista illi ħadmu tajjeb. Is-Sindku ta' Marsa Xlok Stephen Caruana semma x-xogħlijiet siewa li saru fl-aħħar 5 snin fosthom il-proġett tax-xatt u x-xogħlijiet infrastrutturali bħal toroq u bankini.